Il-ġustizzja lejn is-soċjetà mhijiex biss li tintbagħat persuna l-ħabs, iżda li naħdmu biex ma terġax tidħol. Kien b'din is-sentenza fl-isfond li ġiet inawgurata dar residenzjali fil-Belt Valletta bilan li tajn fl-integrazzjoni tal-priġunieri lura fis-soċjetà. Se tilqa' fiha 10 residenti mill-faċilità korrettiva ta' Kordin. Il-Ministru Carmelo Abela ħabbar kif l-ewwel 6 xhur ta' din is-sena medja ta' 22 priġunier fix-xahar kienu qed isegwu programm residenzjali. Numru pożittiv meta mqabbel mal-medja ta' 6 priġunieri fix-xahar fl-ewwel 6 xhur tal-2013. Fl-aħħar sentejn u nofs kien hemm 261 applikazzjoni għal parole. Inħarġu b'kollox 42 liċenzja tal-parole, 10 ġew terminati b'suċċess filwaqt li 2 ġew revokati u waħda ġiet sospiża. Il-Ministru Michael Farrugia ħabbar li s-somma ta' 180,000 euro se tkun allokata kull sena għat 3 snin li ġejjin sabiex jitħallsu l-persuni li se jkunu parti biex jitwettaq il-programm. Dan flimkien ma' donazzjoni ta' 10,000 euro mill-Ministeru għall-Intern illi wkoll se jintużaw għal dan il-programm sal-aħħar ta' din is-sena. Id-dar fil-Belt Valletta hija msemmija l-Sister Maria Dele Baldacchino, soru li għandha kważi 25 sena esperjenza mal-priġunieri. Qatt ma pretendejt jew ġieni frasi illi se jkolli għalija fl-istess ħin huwa onur inħoss jiena. L-ewwel snin tagħha fil-faċilità korrettiva ta' Kordin kienu fis-sezzjoni tan-nisa. Kelli anke s-sigriet illi jiena dak li huma jiftu qalbu miegħi jiena inżommu għalija, però nkun nista' ntihom kelma u nagħmilhom kuraġġ anke għal meta joħorġu. Tiddeskrivi djar simili bħala djar kruċjali. Li hemm persuna li qiegħda tifhimhom, li qiegħda tismagħhom, li tihom widna għal diffikultajiet tagħhom, l-ewwel nett minn naħa tiegħi nħoss li qed nagħmel terapija magħhom. Għaliex meta persuna li qiegħda magħluqa ġol ħabs għandha dak l-aċċ tal-imħabba.